Il-fuq minn 10 proposti għall-qasam tal-anzjani. Dan hu dak li habbar il-Mexxej Laburista Joseph Muscat it-tnejn filgħodu bilan li l-anzjani jibqa' jkollhom rwol attiv fis-soċjetà Maltija. Nemmnu li nistgħu ninkoraġġixxu l-active aging, nkunu nistgħu ninkoraġġixxu rwol aktar attiv mill-anzjani kif ukoll nipproteġu l-istess anzjani kif ukoll indaħħlu standards ogħla fit-tmexxija ta' dawn l-istituzzjonijiet. Joseph Muscat qal li r-roadmap tal-Partit Laburista hija waħda ċara li tindirizza s-sostenibbilita tal-pensjonijiet. Jeħtieġ li l-pensjonijiet joffru ħajja deċenti u ta' dinjità għall-individwu. Għalhekk bilan li pajjiżna ikollu pensjonijiet aktar sostenibbli, Gvern Gdid fost l-oħrajn jinċentiva aktar nisa biex jidħlu fid-dinja tax-xogħol. Dwar dan il-Partit Laburista ħabbar sensiela ta' proposti konkreti fil-jiem li għaddew. Gvern Gdid għal Joseph Muscat jindirizza s-sostenibilità tal-pensjonijiet ukoll permezz ta' numru ta' inċentivi oħra fosthom it-third pillar pensions.